Mill-2012 sal-lum b'kollox saru 234 adozzjoni f'pajjiżna, bil-maġġoranza tagħhom kienu ta' tfal minn pajjiżi barra minn Malta. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ingħatat stampa ċara tal-adozzjonijiet u tfal fil-kura alternattiva f'pajjiżna. Hawn il-Ministru għall-Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjega li f'Malta hawn 460 tifel u tifla f'kura alternattiva u li jgħixu mhux mal-ġenituri, b'260 tifel u tifla li qed jiġu fostered. Huwa spjega kif iċ-ċifri ta' adozzjonijiet u fostering huma inkoraġġanti minkejja l-fatt li l-pandemija naqset in-numru ta' adozzjonijiet. Il-Ministru sostna kif dan il-Gvern tejjeb b'mod drastiku l-kundizzjonijiet ta' tfal u għen lil ġenituri adottivi u dawk li jagħmlu fostering. Il-liġi llum li faċilitat il-proċess huwa xi ħaġa li minnu nnifsu hemm. Imma bla dubju anke l-grants li introduċejna bħala Gvern. Ġifieri llum persuna tadotta minn barra l-pajjiż għandha grant sa massimu ta' 10,000 euro u min jadotta lokalment il-għam grant ta' 1,000 euro. Fiż-żewġ każi konvint li mhux il-flus huma the main driver imma li wieħed jgħin biex ikopri l-ispejjeż bla dubju li jgħin. Fir-rigward tal-fostering żdiedet l-għajnuna finanzjarja għal persuni li jidħlu għall-irwol ta' fosterers biex issa l-għajnuna telet minn 70 euro għal 110 euro fil-ġimgħa. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsin Soċjali Alfred Grixti innota kif il-bidliet li għamel il-Gvern fil-qasam ta' tfal ġab ukoll aktar serħan il-moħħ kemm għat-tfal u anke għal ġenituri foster. Huwa semma emendi li saru fil-liġijiet biex it-tfal ikollhom trobbija u ħarsien aħjar. Jekk nibdew mill-vjaġġ li jsir wara li ssir il-care order, kif għadd għandna il-pedjatra u żewġ nurses illi dawn għal dal l-460 tifel u tifla qed jibdew isegwu l-istorja medika tagħhom. Xi ħaġa li qabel ħadd ma ġitu f'moħħu li jagħmilha, jekk għandhom bżonn imorru għand it-tabib, all right imma semmek. L-idea hi li dawn jibnu l-profil mediku ta' dawn it-tfal.